Il-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ għal sena oħra se jkun qed jorganizza 17-il edizzjoni tal-Parlament taż-Żgħażagħ fejn żgħażagħ minn 16-il sena l fuq se jkollhom l-opportunità li jsemgħu leħenhom fil-Parlament. Dan tħabba waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret mill-KNZ quddiem il-bini tal-Parlament fil-Belt Valletta. Il-President tal-KNZ Chiara Vassallo tkellmet fuq il-fatt li għall-ewwel darba is-Sibt se jivvotaw żgħażagħ ta' 16-il sena fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew kif ukoll tal-Kunsilli Lokali. Hija ħeġġet lil kull żagħżugħ u żagħżugħa sabiex imorru jivvutaw. Tkellimna ma' Chiara dwar il-ħidma li ssir mill-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ. Dejjem naħdmu aħna għaż-żgħażagħ Maltin u Għawċin, kemm bl-avvenimenti tagħna u l-proposti li nagħmlu, aħna nippruvaw nikkoltivaw soċjetà fejn iż-żgħażagħ huma motivati biex jieħdu azzjoni u fejn il-vuċi tagħhom tiġi segwita, valutata u msemma. Min-naħa tagħha l-Uffiċjal Nazzjonali Kristina Filletti semmet numru ta' suġġetti li se jkunu diskussi waqt il-Parlament taż-Żgħażagħ, fosthom l-implementazzjoni tal-edukazzjoni ċivili, l-użu tal-plastik, l-ugwaljanza bejn is-sessi kif ukoll l-użu tat-teknoloġija. F'kummenti ma' Net News hija tkellmet dwar l-esperjenza tagħha fih dan il-KNZ. Meta nara minn fejn bdejt, meta nara differenza kbira u kemm maturajt u kemm kbirt. Jiġifieri jiena tinħossni kburija hawnhekk. Jiena nirringrazzja wkoll l-eżekuttiv tas-support tagħhom li juru u l-esperjenza tiegħi nista' ngħid li hija waħda pożittiva għall-aħħar. Din it-tnedija tal-Parlament taż-Żgħażagħ attenda wkoll il-kellim tal-Oppożizzjoni dwar iż-żgħażagħ Ryan Kallus fejn tkellem dwar il-gender pay gap li teżisti f'pajjiżna, kif ukoll dwar il-hate speech li qed twassal għal diversi każi ta' razziżmu, fosthom każ partikolari li seħħ dan l-aħħar fejn qatel missier f'Ħalfar. Huwa għamel l-appell tiegħu sabiex iż-żgħażagħ jieħdu l-opportunità u joħorġu jivvutaw. Tajna l-opportunità u nittamaw li issa żgħażagħ ħada jieħdu din l-opportunità illi l-ewwel darba ta' 16 sena ser ikunu jistgħu jivvotaw għax bekk jistgħu wkoll iwasslu l-leħen tagħhom fid-dinja politika tagħna. L-edizzjoni li jmiss tal-Parlament taż-Żgħażagħ se ssir fil-11 ta' Settembru li ġej.